Nilqakom għal programm Mit-Sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fl-omilija li l-Papa Franġisku għamel fl-anniversarju tal-Mit-Sena mid-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, huwa jieħu temi differenti li diġà bdejt nirrifletti fuqhom f'dawn il-programmi. Illum se nieħdu paragrafu ieħor minn din l-omilija nisimgħu x'jgħidilna l-Papa imbagħad nirriflettu ftit fuq il-messaġġ tiegħu. Hemm minnhom fl-omilija il-Papa Franġisku jgħid hekk: fil-memorji tagħha Swor Luċija tagħti l-kelma lil Ċaċinta dritt wara id-dera minnhom. Mintix tara tant toroq, tant mudijiet u għeliqi mimlija persuni jolfqu bil-ġuħ u m'għandhom xejn xieklu? U l-Papa fi knisja quddiem il-qalb la teba ta' Marija miġbur fit-talb? U lil tant nies jitolbu miegħu? Grazzi ħuti, ikomplijt il-Papa Franġisku, li akkompanjajtuni. Ma stajtx niġi hawn biex inqim il-Lom Verġni u nafda, ma stajtx ma niġix hawn biex inqim lill-Lom Verġni u nafdala lill-ulieda. Taħt il-man tagħha ma jintilfux. Min diraja jiġu t-tama u l-paċi li tant għandna bżonn u li jiena nitlob għal ħuti kollha fil-magħmudija u fl-umanità, b'mod partikolari għall-morda u l-persuni b'diżabilità, il-ħabsin u l-qiegħda, il-foqra u l-imwarbin. Eżis ħuti ejjew nitolbu lill-Alla bit-tama li jisimgħuna il-bnedmin u nduru fuq il-bnedmin biċ-ċertezza li jaqbes għalina Alla. Dan il-paragrafu eżisti, din l-omilija hija miniera ta' riflessjonijiet u anka ta' tagħlim profond hekk mill-qalb tal-Papa Franġisku bl-istil tiegħu. Hawnhekk il-Papa jidħol f'aspett partikolari fid-deritt tal-Madonna ġewwa Fatima li huwa r-rol tal-Papa. Kif nafu Ċaċinta u għadha mill-vissjonari li mbagħad il-Papa anke ddikjara qaddisa f'din il-qudiesa, kellha ħafna ġiet impressjonata ħafna mill-rol tal-Papa li anke jidher li jekk fit-tielet sigriet illi jisparawlu u illi jaqa' midrub etc. U kellha ħafna f'qalba Ċaċinta li titlob ħafna għall-Papa. Kif nafu mill-istorja ta' ħajjita talbet ħafna. U hawnhekk il-Papa Franġisku proprju jagħmel aċċenn għal dan ir-rol tiegħu tal-Papa. U interessanti hu nnifsu kif jinterpretah. Jinterpretah minn aspett partikolari meta fid-dialogu bejn Luċija u Ċaċinta il-Papa huwa riferut dak li huwa fi knisja jitlob quddiem il-qalb bla teba ta' Marija u tant nies jitolbu miegħu. Jenfasizza dan ir-rol tal-Papa li huwa dak li jiġbor il-komunità nisranija fuq livell universali fit-talb. U kemm sabiħa eżistiex anke mill-aspett liturġiku, aħna lek nitolbu anke għall-Papa fil-Quddiesa, għax l-għaqda tagħna ma' Kristu hija b'mod viżibbli fil-Knisja u tidher b'mod viżibbli taħt it-tmexxija tal-Papa fil-Knisja Universali u tmexxija tal-Isqof fil-Knisja Lokali. U għaldaqstant hekk il-Papa hawnhekk donnu jrid jagħmel tiegħu din l-esperjenza, donnu anke l-istess vjaġġ tiegħu bħala pellegrin ġewwa Fatima jaħares lejh minn din l-aspett huwa l-missier li qed jiġbor il-familja ta' Kristu għat-talb. U allura f'dan moment il-Papa jirringrazzja lil pellegrini illi akkumpanjawh. U kemm sabiħa l-Papa Franġisku għandu ħafna l-qalbu din ir-realtà li mhux biss hu bħala Papa jakkumpanja l-Knisja, ma l-Knisja takkumpanja lilu. Dirajn jagħmel bidu tal-pontifikat tiegħu meta talab in-nies biex jitolbu fuqu, u mhux biss imbagħad huwa jberikhom imma li l-poplu jbierek lill-Isqof ta' Ruma, l-poplu jbierek lill-Papa. Allura hemm dan l-akkumpanjament mhux Papa maqtuħ mill-komunità imma fil-komunità u mal-komunità nisranija kif rat Ċaċinta. Imbagħad ma stajtx ma niġix hawn inqim l-Lom Verġni u nafdala lill-ulieda. Donnu hawnhekk il-Papa jimita lil Kristu. Li fuq is-salib
jafda l-umanità il-Knisja taħt il-ħarsien tal-Madonna. Dak li jħoss l-Papa mar jagħmel, mar jafda lill-umanità kollha u lill-Knisja taħt il-ħarsien tal-Madonna. U kemm hija sabiħa u qawwija din ir-realtà eżisti. Imbagħad ikompli jgħid taħt il-man tagħha ma jintilfux. Kemm qawwija u x'konvinzjoni il-Papa għandu li jekk aħna nafdaw lil xulxin, nafdaw l-iktar sitwazzjonijiet ibsa, nafdaw l-iktar nies il-bot, nafdawhom taħt il-ħarsien ta' Marija, dawn ma jintilfux. Konvinzjoni kbira. Anke għaliex fil-kuntest tal-messaġġ ta' Fatima meta l-Madonna turi lit-tfal l-infern, ħafna rwieħ li qegħdin jintilfu u turi li t-triq il-way out huwa Ġesu Kristu u tpoġġi anke ir-realtà tal-konsagrazzjoni lill-qalb immakulata tagħha. U dak li l-Papa qed jagħmel meta qed jafdhom dik li hija huwa aktar milli konsagrazzjoni l-qalb ta' Marija lum il-ġurnata l-Knisja aktar tuża act of entrustment, atto di affidamento, att ta' fiduċja tafda, tpoġġi taħt il-ħarsien il-persuni taħt il-ħarsien ta' Omna Marija bil-konvinzjoni li taħt il-ħarsien tagħha mhumiex sejrin jintilfu. Kemm hija messaġġ qawwi u realtà qawwija li anke aħna nnax nimitaw eżisti l-Papa fil-limitazzjonijiet tagħna li tafdaw il-familja tagħkom, tafdaw ix-xogħol tagħkom u speċjali tafdaw il dawk l-iktar li tbedu minn Ġesu u mill-Knisja tiegħu. Min diraja jiġu t-tama u l-paċi li tant għandhom bżonn u li jiena nitlob għall-ħuti kollha u mbagħad jagħmel lista. Hawnhekk qed jgħid li min dirajn Marija, f'dirajn Marija ħafna drabi insibu l-Ġesu eżisti. Dak li tatina l-Madonna u dak li jrid jagħtina Ġesu, dak li jrid jagħtina Ġesu jagħtihunna permezz ta' Marija. U hawnhekk il-Papa jitlob żewġ affarijiet, it-tama u l-paċi. Kemm huma żewġ affarijiet li anke aħna għandna bżonn, it-tama fil-familji tagħna, it-tama meta naraw żwiġijiet jitkissru, it-tama quddiem nuqqas ta' paċi fid-dinja, quddiem gwerer, quddiem bidla fil-klima, quddiem diżastri naturali, quddiem is-sitwazzjoni ta' refuġjati fi żminijietna, quddiem tant sitwazzjonijiet aħna għandna bżonn it-tama u l-paċi, ma speċjali anke quddiem l-attakki terroristiċi li aħna qegħdin ngħixu lum il-ġurnata. Jidher messaġġ profetiku l-messaġġ ta' Fatima darb'oħra. It-tama u l-paċi tiġi minn Omna Marija x'twasslilna l-Ġesu it-tama vera tagħna u l-paċi tagħna. Lek anke l-Madonna fil-Litanija ngħidula it-tama u s-sultana tal-paċi. Imbagħad jagħmel kategorija sieħa li anke aħna nistgħu nagħmluha tagħna fit-talb. Jgħid nitlob għall-ħuti kollha fil-mamudija l-ewwel u mbagħad fl-umanità. Aħna l-mamudija eżisti ta' minna knisja, ta' minna komunità, fraternità, aħwa ta' xulxin. Il-mamudija toħloq rabta bejnietna. Qawwija eżisti iktar mid-demm u l-laħam. U mbagħad l-umanità kollha anke daw kollha għadhom ma ċċettawx il-Ġesu f'ħajjithom u jagħmel kategorija b'mod partikolari. Hawnhekk il-Papa fl-istil tiegħu ma fl-istil tal-Knisja u tal-Vanġelu jażel li preferuti li huma dejjem il-foqra. Jew fi kliemu dawk li huma fil-periferiji, il-morda, il-persuni b'diżabilità, il-ħabsin, il-qiegħda, il-foqra, l-imwarbin. Il-Papa jitlob għal dawn b'mod partikolari. U anke aħna quddiem dan il-messaġġ li l-Papa qed iwassal ġewwa Fatima sistej, irridu naraw jekk aħna daw il-kategoriji għandhom x'post privileġġjat f'qalbna, fit-talb tagħna, fil-parroċċi tagħna, fil-komunitajiet tagħna, fl-għaqdiet, fil-movimenti, fil-provinċi ta' reliġjużi, il-morda, il-persuni b'diżabilità, il-ħabsin, il-qiegħda, l-foqra, l-imwarbin. Batjala u nagħlaq miegħu jgħid eżisute jew nitolbu lil Alla bit-tama li jisimgħuna l-bnedmin. U nduru fuq il-bnedmin biċ-ċertezza li jaqbes għalina Alla. Kemm hu vers qawwi, sabiħ u oriġinali. Ejjew nitolbu lil Alla. Mela nitkellmu ma' Alla. Bit-tama li jisimgħuna l-bnedmin li meta ħa nitolbu lilu mbagħad ħammorru quddiem il-bnedmin se jisimgħuna x'kellibna l-Alla l-ewwel. U nduru fuq il-bnedmin
b'ċertezza li jaqbes għalina Alla, li meta aħna nitkellmu għal bnedmin nemnu li l-mulej se jaqbes għalina, mela meta aħna quddiem Alla nemnu li l-bniedem se jismana, u meta nkellmu l-bniedem biex jiftaħ qalbu l-Alla nemnu li Alla jaqbes għalina. Jalla eżistijek anka da riflessjoni u dol-omilija tal-Papa tkompli tmexxina biex il-messaġġ tal-Madonna ġewwa Fatima isir realtà tal-ħajja ta' kuljum fil-mixja ta' ħajjitna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islem.